L-ewwel diskors tiegħu bħala deputat mexxej għall-affarijiet tal-Parlament il-Ministru Jim Burch beda billi semma kif huwa tela skaluna fil-Partit Laburista filwaqt li qal li jinsab imċekken bil-vot ta' fiduċja b'saħħtu li ngħata mid-delegati. Huwa ringrazzja lil dawk li tefgħu isimhom għal xi kariga jew dawk li kienu jokkupaw xi kariga hekk kif qal iridu nkomplu nsaħħu l-istrutturi tal-Partit Laburista anke permezz ta' sinerġija bejn il-partit u l-grupp parlamentari. Id-deputat mexxej għall-affarijiet tal-Parlament għal kif dan huwa proċess ta' tama ġdida u rridu nfasslu viżjoni għas-snin li ġejjin fejn inkomplu nollu l-kwalità tal-ħajja tal-ħaddiem. Burch żied jistqar kif se jaħdem spalla ma' spalla mal-Prim Ministru Roberta Bela sabiex il-Gvern u l-Grupp Parlamentari jkunu iżjed ikkoordinati u effettivi. Elenka dan mal-fatt li rridu nisimgħu minn kulħadd, minn żgħażagħ sa anzjani u niddefendu lin-nies tagħna. Burch temm id-diskors billi qal il-Partit Laburista li huwa l-akbar forza politika f'pajjiżna għandna nżommuh miftuħ għal kulħadd. Bħala partit irridu niddefendu lin-nies tagħna u bħala gvern irridu naħdmu għal Maltin u l-Awċin kollha. Aħna pajjiż żgħir iżda nazzjon kbir bi-storja mill-isbaħ u allura dan il-partit illi huwa l-ikbar forza politika illi għandna ejja nżommuh miftuħ għal kulħadd. Għal min lest illi ħaddan l-ideali u l-prinċipji illi waqfuh u sawruh. Is-suktaw dil-ħidma mbierka jibqa' demkom jiġri sħun, setqu talkom għaw qalbkom tagħna r-rebħa fl-aħħar tkun. Grazzi. Sa dan it-tant fl-ewwel diskors tiegħu bħala deputat mexxej għall-affarijiet tal-Partit Laburista, Alexa Ġus Saliba xtar dwar dawn l-aħħar 17-il sena fil-Partit Laburista. Stqar kif lura fl-2008 huwa kien wieħed lilu nnifsu li se jagħmel minn kollox sabiex il-Partit Laburista jibqa' l-akbar forza politika f'Malta. Huwa stqar li rridu naħdmu flimkien bi prinċipju importanti dak tal-għaqda filwaqt li rridu ninterpretaw il-messaġġ tal-elettorat anke billi nħarsu lejn l-istorja tal-Partit Laburista li mdejjem kien tarka għalli żar fost iż-żar u li għandu jibqa' attiv. Appella wkoll għal diskussjonijiet miftuħin u sabiex niftħu l-bibien tagħna immorru lura lejn l-eru u nibnu fuq it-tajjeb li ħejjew il-mexxejja preċedenti. Ġus Saliba stqar li l-partit huwa mimli b'talenti u nies li jridu jagħtu sehemhom filwaqt li wieħed aktar sapport lil kumitati lokali u aktar diskussjoni politika sabiex ikompli jitwettaq il-manifest elettorali Malta flimkien. Żied jistqar kif għandna nagħtu s-suġġerimenti sabiex il-Partit Laburista jibqa' l-akbar forza politika li tagħti spazju lil kulħadd u fl-istess waqt isiru r-riformi meħtieġa. Filwaqt li ringrazzja lil predeċessuri tiegħu huwa temm billi appella għall-għaqda. L-għaqda flimkien ħaterġa' tkun ir-riċetta. Ħaterġa' tkun ir-riċetta sabiex nerġgħu nagħtu ħajja ġdida lil dan il-partit. Sabiex fl-aħħar mill-aħħar nerġgħu nibdew noħolmu. Jerġa' fl-aħħar mill-aħħar ikonna attività aktar qawwija hawnhekk fl-istrutturi tagħna, fil-lokalitajiet tagħna. Nerġgħu irresqu lejna kif diġà għandna l-aqwa mkok fil-politika, l-aqwa nies li jridu jagħtu l-impenn tagħhom sabiex mill-ġdid inkomplu nemmnu illi dan il-partit illi tant inħobbu kien għadu u jibqa' id-dar naturali tal-Maltin u l-Awċin kollha. Grazzi ħafna, grazzi tal-privileġġ illi tajtuni sabiex inservikom, sabiex inkun id-deputat mexxej tagħkom. Grazzi ħafna.